Hugh Hefner, il-fundatur tal-magażin internazzjonali tal-adulti Playboy, miet fl-eta ta' 91 sena. Playboy Enterprises ħabru li Hefner miet fil-kwiet ta' daru b'kawża naturali. Hefner beda jippubblika Playboy fil-kċina tad-dar tiegħu fl-1953. Playboy sar l-aktar magażin tal-irġiel mibjuħ fid-dinja, tant li laħaq is-7 miljun kopja fix-xahar. L-ewwel mara li deret fil-magażin kienet Marilyn Monroe. Cooper Hefner, ibnu, qal li se jkunu bosta li jħossu n-nuqqas tiegħu. Huwa sejjaħ lil missieru bħala avukat tal-libertà tal-kelma, għad-drittijiet ċivili u l-libertà sesswali. Il-President tal-Istati Uniti Donald Trump kien der fuq il-faċċata tal-magażin Playboy f'Marzu tal-1990. Fost l-aktar intervisti esklusivi li ġew pubblikati f'dan il-magażin kien hemm Martin Luther King Jr., John Lennon u Fidel Castro.